L-ewwel kanzunetta l-Spiritu tal-Miliet. Tinduna li fl-axħar wassal toroħ wienet imsejnin jixtiequ mal-kartolini li tiġi l-borra il-Maltin barra x-xogħol is-sena kollha biex inferħu lis-Sinjur rigal kbir ikonna nixtru b'karta tleq mlija fjur l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet Sant il-qraba jkonna naslu biex imbusu lil xulxin min jaf Grace l-imkowzer til-bezz tajt il-kejk se jkun ħażin nibbokjaw kirridu nilħqu ix-show tiġbed ħafna nies dis-sena għandhom belly dancer bħala sissa ma rajniex l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet jott il-flus jott tan-negozju u jitbessem bħal bambin mal-ħanut waqfitlu stilla u l-kexxun bih mux ħażin kollox jaddi, kollox tara jtir marriħ fini aspro għax għandi rasi tinqasam li trid bluġieħ u għajma xjaħraqni l-fwieħ marriċ nara krokkijiet għajma xjaħraqni l-fwieħ marriċ nara krokkijiet l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet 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 l-Ispirtu tal-Miliet jinxtoro bil-krokkijiet. Isma' issa l-oħra tajjeb l-Ispirtu tal-Miliet jittiklu l-kejkijiet. X'taħseb? Mhux tajba hekk allura. Ma dik ħaġa tajba. Xorbu biss iridu niklu wkoll. Ismali, għalija ħaġa tajba tagħti kol-kejkijiet. Jgħidu, taf li ma kontx naf li jikteb il-kanzunetti. Ejja, mela. Fil-fatt kitib li s-song anke kiteb issa kif inizjattiva tiegħu, dik is-song li għamilt tal-Papa, rajt Tissorprendini f'xi ħaġa għandi. Le, ħafna. Ajja. U għandi żewġ songs oħra tiegħu li rjat trid nagħmilhom il-mużika. Mela ara. Biex meta tiġi il-mużika. Proset. Mela, hawnhekk John.